L-għonet rridu niftakru li f'Novembru tas-sena l-oħra kien hawn allegazzjonijiet hawnhekk li l-Lussemburgu kien għen kumpaniji kbar fil-Lussemburgu illi permezz ta' din l-għajnuna kien hemm allegazzjonijiet illi l-state aid hawnhekk ma kienx permessibbli. U l-ewwel rikjesta li kien hemm wara dawn l-allegazzjonijiet f'dan il-Parlament kienet illi jkun hemm bord ta' inkjesta. Naturalment bdew jinġabru l-film u bdew jinġabru wkoll hawnhekk appoġġ minn diversi deputati minn diversi gruppi politiċi, però il-konferenza tal-presidenti iddeċidiet illi flok isir bord ta' inkjesta jiġi twaqqaf kumitat apposta illi r-rwol tiegħu se jkun għalissa żgur ma jeċċedix is-sitt xhur biex aħna bħala deputati li ġejna magħżula għal dan il-kumitat speċjali nanalizzaw is-sitwazzjoni, però mhux li ġara fil-Lussemburgu biss, dal-kumitat jitratta il-qasam tat-taxxa. U naturalment kif jaf kulħadd il-qasam tat-taxxa m'għandix kompetenza fuq l-Unjoni Ewropea. U allura hawnhekk irridu noqogħdu attenti li l-kompetenza nazzjonali aħna nagħmlu ħilitna kollha għall-inqas żgur jien hekk ħanagħmel bħala l-unika Malti f'dan il-kumitat speċjali, irrid nara illi fil-waqt li nagħmlu ħilitna kollha biex inresqu lejn xulxin is-sistemi tat-taxxa. Però noqogħdu attenti meta niġu anke biex nitkellmu fuq armonizzazzjoni tal-oqsma li għandhom x'jaqsmu mat-taxxa. Dak kif rajna diġà pruvajna nagħmluh fil-passat kemm dak li għandu x'jaqsam il-financial transaction tax, kemm il-consolidated corporate tax base. Jiġifieri noqogħdu attenti għax hawnhekk għandna kompetenza li ma nistgħux noħduha mill-istati membri biex nipprovaw natuha lill-Unjoni Ewropea. Issa min jgħidlek rridu iktar Ewropa u hekk. Jiena bħala deputat u naħseb jiena konsistenti f'dak li dejjem għad f'dal-oqsma ta' kompetenza nazzjonali ħanibqa' konsistenti u allura ħanara illi dik il-kompetenza teqpa' tal-istati membri. Però naturalment wieħed jagħmel ħiltu kollha kif diġà għadlek ħalli naraw is-sistemi tagħna joqorbu iktar lejn ikunu aktar trasparenti u nassiguraw illi dak li jkun qed isir b'mod tajjeb u ġust. Dan mhuwiex inċident illi jista' jkun marbut ma' pajjiż wieħed biss. Għax għandek dat tip ta' inċidenti illi seħħew f'pajjiżi oħra. U għalhekk tajjeb li ddeċida il-Kumitat tal-Presidenzi, il-Conference of Presidents jgħidulaw li ddeċida illi naraw mhux l-inċidenti f'pajjiżi partikolari, imma li nippruvaw naraw il-prattiċi tat-taxxa b'mod ġenerali fl-Unjoni Ewropea kollha. U allura u hekk ħanaraw il-prattiċi mingħajr ma qed insostnu illi dan se jkun armonizzat. Dan is-settur se jibqa' maħdum mill-istati membri. Naturalment ħanaraw il-prattiċi li qed jintużaw bħalissa u mhix ġusti u fejn wieħed jista' jara kif ibiddel prattiċi li jistgħu ikunu kontra l-ispirtu Ewropew kif qed tgħid tajjeb inti, però naturalment wieħed irid joqgħod attent li ħalli lil pajjiżi jkunu indipendenti, sovrani f'dawk li jiddeċiedu f'dak li għandu x'jaqsam l-aspett tat-taxxa, naraw però kif nistgħu naqirbu aktar lejn xulxin, insibu l-aħjar metodi nippruvaw, mela lejk ikun hemm mbagħad bażi għal kunsens, naturalment dan mbagħad irid jiġi approvat mill-Kunsill. Jiġifieri aħna nistgħu wkoll bħala kumitat nagħtu parir li fl-aħħar mill-aħħar irid jiġi approvat mill-Kunsill. U allura hemmhekk naturalment ħajsostnu dak li qed insostni jiena illi din hija prattika illi għandha teqpa' taħt il-kompetenza tal-istati membri. U allura rridu naraw kif ħanejnu l-Kunsill aħna jaqbel magħna biex naraw kif l-aħjar inqarbu dawn il-prattiċi iktar lejn xulxin. Inti għandek kompetenzi fl-Unjoni Ewropea, kompetenzi ġifieri suppost tagħmel l-Unjoni Ewropea u fejn suppost tilleġisla
U meta tilleġisla mbagħad l-istati membri jridu jaġevolaw dak illi l-Unjoni Ewropea tkun qiegħda tilleġisla dwaru. Però għandek oqsma illi l-Unjoni Ewropea m'għandix kompetenza, bħalma m'għandix pereżempju kompetenza fuq kif ħansolvu l-problema tal-immigrazzjoni. Dik hija kompetenza nazzjonali. Naturalment għandek il-diversi trattati li jirregolaw il-problema tal-immigrazzjoni, però l-Unjoni Ewropea m'għandix l-għodda biex issolvi l-problema tal-immigrazzjoni. Issa l-istess tat-taxxa, l-Unjoni Ewropea tista' tissuġġerixxi prattiċi ta' taxxi jew x'tip ta' taxxa nista', però fl-aħħar mill-aħħar jaqpa' l-istat li jiddeċidi. Malta tiddeċidi tagħha kif tiddeċidi l-Ġermanja tagħha. Naħdu eżempju. Tant ma mhix armonizzata s-sistema ta' taxxa l-iktar għall-VAT pereżempju, hemm min għandu 15%, hemm min għandu 18%, għaliex hemmhekk l-Unjoni Ewropea m'għandix kompetenza biex tiddeċidi kemm għandha tkun il-percentaġġ ta' VAT li jiġi mitlub miċ-ċittadini ta' dak il-pajjiż partikolari. U allura anke f'dak li għandu x'jaqsam it-taxxa f'dan l-inċident li għandna u f'dawn l-eżempji li aħna ħnibdew nistudjaw f'dawn is-sitt xhur li ġejjin, naturalment irridu nitkellmu fuq l-eżempji ta' prattiċi li tista' tgħidilhom ħżiena li ntużaw, tista' tgħidilhom ħżiena xi jmorru kontra l-ispirtu Ewropew qed ngħidu li qed jintużaw f'pajjiżi diversi tal-Unjoni Ewropea, però aħna mhux ħansolvu l-problemi li saru naturalment, jekk saru problemi, u naturalment irridu nassiguraw li fil-futur nkunu aktar trasparenti, aktar ġusti f'dak li għandu x'jaqsam ma' taxxa u iva le nistgħu noqorbu lejn sistemi ta' ħaddieħor, noqorbu lejn xulxin, naraw li s-sistemi ta' taxxi tagħna ikun jista' forsi ikun iktar qrib ta' pajjiżi oħra. Però again, ħajkun Malta li tiddeċidi illi tagħmel dan it-tip ta' tibdil jekk għandu jsir tibdil u mhux ħajkun la dal-Kumitat Speċjali illi fuq ħankun qiegħed rappreżentat jien, la se jkun il-Parlament Ewropew u laqqas tkun il-Kummissjoni tal-Unjoni Ewropea. Naturalment, il-sostni li dan huwa il-Kunsill li għandu jiddeċidih u naturalment jekk m'għandekx konsens hemmhekk imbagħad it-tibdil ħajkun aktar diffiċli li jsir jekk għandu jsir tibdil. Imma din tiqpa' naturalment kompetenza allura taħt l-istati membri u mhux tal-Unjoni Ewropea. Naturalment illum għadu kemm ġie formulat dan il-kumitat, s'issa għandna biss il-lista tal-membri li hemm f'dal-kumitat, illum eleġġejna il-President u l-Viċi Presidenti ta' dan il-Kumitat Speċjali. Naturalment sar il-vot, tkellimna biss biex naqblu fil-ġranet li ġejjin fuq guidelines ta' fejn naħsbu li għandna nimxu fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. Naturalment kif dan ħajħu 6 xhur, però kien hemm talba jekk Minister żball mill-Partit tal-Ħodor fejn qed jitolbu li jekk ma nilħqux inlestu sa 6 xhur oħra għall-inqas jista' jkun hemm an extension tal-ħin u jekk Minister żball donnu kien hemm maġġoranza favur din il-proposta għaliex ma votajniex dwarha. Issa x'se jkun ir-rwol tiegħi u f'liema oqsma ħanidħol naturalment ma nistax ngħidlek illum għaliex kif għadlek għad iridu naqblu fuq il-guidelines u fuq x'ħajkunu il-policies li fuqhom jew lejhom irridu naslu. Naturalment nippreferi li nistenna sa dakinhar mbagħad inkun nista' forsi nerġa' nitkellem f'okkażjonijiet oħra dwar dan ir-rwol ġdid illi fost oħrajn li għandi f'dal-Parlament illi għandi f'dan il-Kumitat.